Hekk kif bdiet l-aħħarġima elettorali għall-elezzjoni ta' tmexxija tal-partit, Robert Abela reġa' appella biex fil-partit tinżamm l-għaqda u t-tesserati tal-partit jitħallew fil-libertà jagħmlu d-deċiżjoni ta' min jaraw l-aħjar mingħajr l-ebda biża'. F'dibattitu mxandar fuq One, Abela qal li fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa u partit rebbieħ iżomm il-gvern. Użgur illi rridu nibqgħu maqudin. Użgur li rridu nkomplu bil-kontinwità. Irridu nagħmlu l-bidliet illi hemm bżonn, imma biex tagħmel il-bidliet lanqas hemm bżonn li taqta' l-irjus u hemm iżomm għall-għaqda li tagħmel bidliet li huma intelligenti, bidliet li huma effettivi, imma tirrispetta lil kulħadd. Anke jekk persuna mlet żball, tittamel għall-bidla tkun kuraġġjuż ma tixħares lejn il-wiċċ, imma m'hemmx għalfej nagħmlu sfreġi jew weġġgħu in-nies lanqas biex nagħmlu l-bidliet. U dik hija l-maturità, dik hija r-responsabilità. L-maturità u r-responsabilità ma ġibix bi żmien tal-età, iġġiba bl-esperjenzi tal-ħajja. Robert Abela qal li baqa' sal-aħħar sekonda wara l-Prim Ministru u li bil-fiduċja tiegħu rnexxielu jaħdem fi skiet iżda b'mod effettiv. Qal li jekk ikun Prim Ministru, tenna l-impenn tiegħu li l-anzjani tagħna ma jħallsux aktar għall-mediċini. Qal li kull miżura favur l-anzjani hi miżura ta' ġustizzja soċjali. Semma kif miżuri bħal dawn, il-Partit Laburista jista' jibqa' kommess li joħloq il-ġid iżda wkoll jqasmu ma' dawk l-aktar li għandhom bżonn. Qal ukoll li bil-ġid li ħloqna ma jistax ikun li l-pagi jibqgħu l-istess, il-ħaddim jistħoqlu paga li ttieħ dinjità u sodisfazzjon ta' xogħlu. Abela temm jgħid li l-poplu għażel il-Partit Laburista l-ħames snin u li l-gvern immexxi minnu se jagħtihom il-mandat kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.